Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura l-uffiċini l-ġodda tal-kumpanija Maypole f'Ħalqormi. Kumpanija li grazzi għall-investiment kontinwu li tagħmel illum tħaddem 230 ħaddiem u għandha 12 ħanut madwar Malta kif ukoll restorant. L-investiment li sar fl-aħħar snin ammont tal-8 miljun euro. Tul din iż-żjara reġa' ħareġ biċ-ċar l-impatt pożittiv u immedjat li ħalla r-ross fit-tariffi tal-kontijiet tad-dawlu l-man-negozju f'Marzu li għadda. Il-kap tal-Maypole Carmel De Bono għalli din il-miżura ħallit effett sostanzjali fuq l-operat tal-kumpanija u b'dan ir-roħs jgħin biex isir aktar investiment u pjanar fit-tul. Sentiment espress ukoll mill-Prim Ministru li fisser dan ir-roħs bħala vantaġġ fuq kompetituri oħra. Enfasizza li kumpaniji bħal Maypole jissimbolizzaw il-maġġoranza tan-negozji f'pajjiżna, jiġifieri dawk imexxija mill-familji. Konxu ta' dan il-Prim Ministru għalli fi żmien li ġej se jkunu mnedija inċentivi ġodda bħal dik tal-Family Business Act biex kumpaniji ta' dan it-tip jingħataw spinta. L-inizjattiva għandha tgħin ukoll biex l-uliet li jkomplu fejn ħallew il-ġenituri tagħhom fin-negozju. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera wkoll għad-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea li Malta se jkollha l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. U spjega li kemm is-saħħa fis-suq internu kemm l-esportazzjoni kontribwixxew għal dan. Jakkumpanjaw il-Prim Ministru kien hemm il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona u s-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Michael Falzon.